Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jimbotta l-quddiem fuq l-aġenda nazzjonali numru ta' liġijiet li se jħarsu lill-familji Maltin u jemanċipaw lin-nisa fis-soċjetà. F'diskors mill-aktar femminist ftit jiem il-bogħod minn Jum il-Mara, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li pajjiżna issa għandu ċans li jikkoreġi nuqqasijiet tal-passat u juri li s-soċjetà Maltija hija progressiva u femminista fejn in-nisa jieħdu dak li ħaqhom. Quddiem folla li ħonqot iċ-Ċentru Laburista tal-Isla l-Prim Ministru ħabbar li l-ewwel pass hu li jitneħħew l-anomaliji li jinsabu fl-liġijiet arkajki. U l-ġimgħa d-dieħla ħankun qegħdin nħabbru numru ta' reviżjonijiet ta' liġijiet imma ħankomplu għaddejjin biex nixkupaw u nneħħu minn nofs dawn id-diskriminazzjonijiet għaliex nemmnu li fid-dinja tal-lum u f'Malta tal-lum irid ikollna liġijiet kollha kemm huma li ma jiddiskriminaw bl-ebda mod kontra n-nisa. U dak huwa l-ewwel pass. Liġi oħra li approva l-Gvern u jeħtieġ li tkun diskussa malajr sostna Muscat dik tal-koabitazzjoni li se tipproteġi mhux biss li sieħeb jew sieħba vulnerabbli milli jispiċċaw lampa stampa meta tintemmi relazzjoni iżda anki l-tfal tal-koppja. U ma jistax ikun li jkollna sitwazzjoni ta' tant eluf ta' familji u qed nitkellmu fuq mhux għexieren laqqasmijiet qed nitkellmu fuq eluf ta' sitwazzjonijiet ta' persuni illi jibqgħu jiġu abbużati b'dan il-mod. U allura aħna għamilna liġi li ħaddieħor ma kellux il-kuraġġ li jagħmel, aħna għamilna liġi li issa qiegħda quddiem il-Parlament u nappella lill-Parlament biex nittamaw li sal-aħħar ta' dan ix-xahar din il-liġi issir realtà u jkollna protezzjoni għal tant persuni. Il-Prim Ministru tkellem dwar ir-responsabilizzazzjoni ta' trobbija ta' tfal u l-bżonn li l-Istat permezz ta' diskussjoni progressiva jipprovdi l-għodda neċessarja biex il-koppja taqsam ir-responsabiltajiet bejnietha, fost oħrajn permezz ta' bidla fil-lif tal-maternità. Naħseb li rridu nibdew diskussjonijiet u jien qiegħed fuq ta' quddiem li nħeġġeġ jkollna diskussjonijiet biex il-maternity leave li jkollhom l-ommijiet naraw kif inqasmuh fuq perjodu itwal biex dak il-perjodu ikun jista' jiġi gawdu taħjar u verament insaħħu l-familji. Spiċċa iż-żmien li s-soċjetà u l-liġi tassumi li l-mara se toqgħod id-dar tuħsib l-ulied għaliex it-tfal fakkar Muscat mhumiex għall-om biss. Forsi l-omm hija l-persuna l-iktar li hemm bżonn li tmur taħdem, forsi l-missier jgħidlek jien naffordja li nieħu xahar off. Għandu l-missier igawdi minn parti minn dak l-off minn flok tieħdu l-mara il-maternity li fieħdu r-raġel jinstema' affarijiet ta' barra minn hawn. U affarijiet li diġà jeżistu f'pajjiżi oħra u jien irrid nara li dan il-pajjiż u dan il-gvern jmexxi l quddiem diskussjoni bħal din ħalli verament inkunu f'dan il-qasam mill-ġdid l-aqwa fl-Ewropa.